Fil-jimbikrin tijaw, il-gvern ta' indikazzjoni li fil-ħamestin il-ġejjin pajjiżna si esperjenza leġislatura riformista li pal-leġislatura ta' qabilha terġa' tagħmel l-istorja. Permezz tal-Ministeru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza, waħda mill-wiedi elettorali ewlenin tal-gvern daħlet fis-seħħ 15 ġimgħat dik li f'pajjiżna kulħadd ikollu dritt li jiżewweġ mingħajr diskriminazzjoni. F'38 jum, fit-12 ta' Lulju, il-liġi tal-ugwaljanza fi żwieġ għaddiet mill-Parlament meta l-Gvern b'mod maqut u b'konvenzjoni bena fuq il-pedament li jagħmel fil-leġislatura preċedenti u għal darb'oħra ivvota għal soċjetà ugwali u inklusiva. Minbarra li tagħti dritt taż-żwieġ ċivili lill-koppji tal-istess sess, din il-liġi neħħiet id-diskriminazzjoni li kienet teżisti fil-liġi ta' Malta. B'hekk Malta s-sokta tkun waħda mill-aktar pajjiżi fid-dinja li toffri libertajiet ċivili u ugwaljanza. Fl-ewwel jiem ta' gvern ġdid, il-ħaddiema li jaqilgħu paga minima bdew jiċċievu l-ewwel ċekkijiet paga ogħla. Iż-żieda ta' 3 euro fil-ġimgħa sa ħansitra imħalsa blura minn Jannar tal-2017 għal kull min ilu sena fil-post tax-xogħol hija riżultat tal-kontinuità tal-ħidma ta' dan il-gvern. Gvern li nixxilu jilħaq f'tejjim storiku bejn imsieħba soċjali li waslet għall-ewwel żieda fil-paga minima f'aktar minn 20 sena. Fl-ewwel mitjum ukoll dit il-ħidma biex tidħol fis-seħħ wieda ewlenija oħra. Dik li l-ħaddiema jingħataw lura il-festi pubbliċi. Dan billi saru laqgħat mal-imsieħba soċjali kollha biex jinstab mezz li bih tkun implementata wkoll din il-miżura li se jgawdu minnha eluf ta' ħaddiema. Id-dialogu soċjali b'saħħtu li stabbilixxa l-Gvern ma' sħab soċjali wassal biex bdiet il-ħidma ta' ristrutturar fl-MCSD, id fit ma' Segretarjat Parlamentari għad-dialogu soċjali u Fondi Ewropej. Rajna tranzizzjoni tal-Music minn entità għal aġenzija. L-istess aġenzija ngħatat aktar riżorsi biex tgħin lill-organizzazzjonijiet japplikaw għall-Fondi Ewropej. Dan fid-dawl li Segretarjat għad-Dialogu Soċjali u Fondi Ewropej tiġani da numru ta' fondi strutturali Ewropej u strumenti finanzjari oħra fosthom għall-iżvilupp urban fil-bliet tagħna, għall-programmi ta' taħriġ mirati għal dawk vulnerabbli jew li ilhom qiegħda għal żmien twil biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol, għat-tisħiħ tal-familji Maltin bajnuna li dawk li jinsabu f'riskju ta' faqar biex inkomplu naqsu l-faqar u anke għat-komplija tal-Kappara Junction. L-ewwel mitjum kienu impenjattivi ferm għall-Ministeru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza u wittew it-triq għal aktar xogħol biex int u familtek tgawdu mill-frott tal-Unjoni Ewropea minn iktar drittijiet ċivili u minn dialogu soċjali b'saħħtu.